170 bidwi min-naħa ta' fuq ta' Malta qed jiffranka massimu ta' 70,000 euro fi spejjeż grazzi għall-ewwel impjant ta' trattament ta' dranaġġ taċ-ċumnija l-Mellieħa provdut mill-Gvern. Dan il-lok qed jintuża sabiex l-ilma jiġi trattat u jkun ta' kwalità għolja biżżejjed sabiex dan jintuża b'mod sigur għat-tisqija tal-uċuħ tar-Raba'. L-ilma trattat mill-impjant taċ-ċumnija l-Mellieħa qiegħed jasal għand il-bdiewa permezz ta' pipeline li jasal sa Binġemma. Minkejn ilu li tnieda dan il-proġett sostenibbli b'investiment ta' 42 miljun euro fl-impjanti kif ukoll fl-infrastruttura, il-bidwi Malti issa jista' jibda jaħdem sena sħiħa. James Vella spjega dwar il-benefiċċji ta' dan il-proġett. Bħala ilma biex insaqqu ħafna aħjar għax li kellna kemm jilaħ ħafna u ma stajniex inkomplu b'dan l-ilma. Qabel konna nipproduċi 6 xhur fis-sena, issa s-sena kollha nibqgħu għaddejjin għax belli konna nifqu. Kienna nagħmlu jisom Settembru nimlew sa April, mbagħad nifqu. Nistgħu nibqgħu għaddejjin is-sena kollha. Il-Ministru tal-Enerġija u l-Ilma ġew mitsimar fuq il-post u esprima s-sodisfazzjon tiegħu dwar dan il-proġett. Illum wara dar ftit xhur il-bdiewa stess qed jgħidulna x'inhuma r-riżultati dan it-tip ta' ilma. Fejn indikawna biċ-ċar it-tip ta' frott huwa differenza kbira milli kien l-ilma li kienu qed jużaw qabel u anki wkoll li jservihom iktar jidhom iktar ma jmux mal-ewwel u anke frankaw ħafna ta' flus għax kienhom spess ħafna anki biex itellu l-ilma offert bħal dawn. Dan l-impjant mhux biss qed jgħin il-bidwi b'mod finanzjarju, imma wkoll qed jikkontribwixxi lejn il-produzzjoni tal-ikel b'tali mod li din irdupjat u wassal sabiex jitkabbar total ta' 6,000 kilo fi frott u xejjex.